Seduta parlamentari tan-nanniet ġabret bosta nanniet, professjonisti u deputati parlamentari fil-Parlament biex qasmu l-ħsibijiet tagħhom dwar ir-rispett mogħti lin-nanniet f'pajjiżna. Fl-intervent tal-keliem tal-Oppożizzjoni għas-solitudni ġrieda kontra l-faqar u l-esklużjoni soċjali, Ivan Bartolo, huwa saħaq kif mill-kliem fieraħ il-Gvern irid jgħaddi għal fatti konkreti. Dan għaliex il-valur u d-dinjità tal-anzjani mhux jiġi mħares b'mod xieraq. Fakkar kif l-anzjani ma jnexxilhomx jgħaddu sal-aħħar tax-xahar bil-pensjonanti huma l-aktar li jħossu l-faqar jew jinsabu f'riskju ta' faqar minħabba l-prezzijiet tal-prodotti essenzjali dejjem jiżdiedu. L-unika soluzzjoni l-Gvern sab kien li jibgħathom jiddejnu fuq djarhom biex imbagħad iħallsu lil uliedhom. Bartolo qal li l-Oppożizzjoni permezz tad-dokument qabel budget tipproponi biex tiżdied il-pensjoni ħalli ma jħossux il-morsa tal-għoli tal-ħajja mhux b'karità imma bidritt. Is-sostenibilità tal-pensjonijiet għandha tiġi assigurata b'finanzjament fuq sisien sodi. Fl-istess ħin jiġu indirizzati d-differenzi fil-pagi, fil-karrieri u l-pensjonijiet bejn l-irġiel u n-nisa. Is-seduta ġiet indirizzata wkoll mill-Whip u l-kelliem tal-Oppożizzjoni dwar il-Kunsilli Lokali u l-Komunitajiet, Robert Kutajjar, li tenna li l-Oppożizzjoni tinsab impenjata tagħti l-appoġġ u l-impenn tagħha lill-Fondazzjoni Nanniet Malta, mhux biss fil-Parlament, b'leġiżlazzjoni li tħares l-interessi veri tal-anzjani, iżda anke lil bħala l-vuċi u t-tarka tan-nanniet u l-anzjani. Indirizzi oħrajn tul is-seduta saru mill-MP Nazzjonalista Roberta Mezzola, mill-President Fundatur tal-Fondazzjoni Nanniet Malta Filip Kirkop u l-Kunsilliera Nazzjonalista fis-Swieqa Therese Valentino li tkellmet dwar il-kollaborazzjoni tal-Kunsill Lokali ta' Swieqi mal-Fondazzjoni Nanniet Malta.